Il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela għażel illi jfarfar mir-responsabbiltà tiegħu bħala membru tal-Kabinett tal-Ministri u deputat parlamentari kif kien mistoqsi minn Net News jekk hux ser jilqa' rakkomandazzjonijiet maħruġa fir-rapport tal-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Minflok huwa farfar u rabbat id-deċiżjoni tiegħu ma' dik tal-Prim Ministru Robert Abela. Inti lest toqgħod għar-rakkomandazzjonijiet li ser tagħmel l-inkjesta pubblika? Jiena nixtieq nirreferik għal stqarrija li ħarġet anke mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u allura m'għandi xejn inżid ma' dak li għadni kif għedlek. Satejn wara, pajjiżna ara l-ewwel dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela malli ġie ppubblikat ir-rapport tal-Bord ta' Inkjesta fejn saħaq li l-Istat għandu jġorr ir-responsabilità dwar l-assassinju tal-ġurnalista fejn insista fuq il-medja soċjali illi din għandha sservi ta' lezzjoni bin-nies fuq il-medja soċjali li għajdulu li dan mhux żmien il-lezzjonijiet iżda żmien l-azzjonijiet ċerti u skjetti. Carmelo Abela għażel ukoll li jaħrab milli jwieġeb dwar liema raġuni Robert Abela ġab ruħu miegħu b'mod u mad-deputat Laburista Rosjan Kutajjar mod ieħor fejn lil waħda warraba mill-kabinett u lil Carmelo żammu miegħu fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru iżda għal darb'oħra naqas milli jwieġeb. Intant kif issa nfetħu l-applikazzjonijiet għal Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-sena 2021, Net News staqsa lill-Ministru meta il-Gvern Laburista se jogħġbu jimplementa l-liġi tal-Paternal Leave, liġi Ewropea xprunata mill-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa. Abela jisħaq li l-missirijiet ġodda Maltin u Awċin fadlilhom jistennew sa wissu tas-sena d-dieħla sentejn wara illi l-liġi għaddiet fl-Unjoni Ewropea. Dik hija l-Work-Life Balance Directive li semmejt anki fil-intervent tiegħi li saqa' wissu tas-sena 2022 direttiva tistipula li kull pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea fil-fatt iddaħħal il-Work-Life Balance Directive. Francesco Catania, Net News.